Hello tfal, kif intom? Nispera li għadgawdu his-sajf, u għadgawdu l-bahar, u ftit xemx, mux wisq xemx, imma ftit ma tamilx ħsara lanqas. U nispera li għadgawdu il-kodba. U jien, Klara Zoppardi dejjem ma'kom hawn biex nitkellem dwar il-kodba. Illum se nkellimkom fuq il-pop-ups. Tafu x'huma pop-ups? Ne? Wejja, daw l-istampi u l-illustrazzjonijiet u l-paġni li jaqbżu hekk. Ħanurikom wieħed, mela ikun jisu ktib normali. Sewa ma tiftħu. Waraw kif jinfetaħ, ħanurikom għax hekk aħjar. Tara? Pop-up jaqbes il-barra. Xi ġmil ta' kodba daw. Ma biex nurikom bis ftit. Dan fil-fatt huwa ktib Franċiż. Taraw Carrejon jismu Kulur Isfar. U koll anke l-Franċiżi jgħidulu pop-up. Għaliex għax din hija kelma li sandrat, kulħadd jifhimha, kulħadd jaf xi tfisser. Minkejja li dan fil-fatt huwa maqlub mill-Ingliż għax il-ktieb huwa ta' David Carter. U għandi ieħor hawnhekk hekk qalbi ħafna u qed mill-ħrejjef dwar draguni u kavallieri u dragun jaqbes mill-paġna l-aħħar qed jiġi għalik ġvera. Ħanurikom ftit waħda kbira. Ammi id-dar sa wis sabi ħara waftit. Għax kważi daw il-pop-ups. Flok taqrum mod normali, trid tħallih b'mod ċad biex jitilgħu sew u jaqbżu sew mill-paġna. Ma tajdu Claire illum biex jirġa. U hawnhekk fejn jidħlu l-kodba ġodda tiegħi mal-Merlin Publishers, Barnuża Ħamra u t-tlet ZS huma traduzzjoni minn Wojtek Kubasta kitibhom, adattom għax dawn l-ħrejjef popolari nafu li nkitbu u ilhom diġà, imma u anke pinġihom. Ħanurikom ftit pereżempju it-tlet ZS. Stennew hemmhekk, emmu xi ġmil ta' pop-ups u ħanaqralkom biċċa wkoll. Darba waħda kien hemm tliet ZS jgħixu flimkien. Jew fost l-oħrajn ġithom l-idea li jibnu dar kull wieħed. Imma tajt biex setgħu jibnuha. Bit-tiben qabes l-ewwel qasqus. Imma tieni qasqus karaħ wiċċu qal jiena mhux tat-tiben se nibniha ma tal-injam. It-tielet qasqus la rida tat-tiben u lanqas tal-injam. L-aqwa djar tal-ġebel qalilhom. U hekk kull wieħed telaq jibni id-dar tiegħu. Tafu l-istorja? Li ma tafux huwa kif ikompli dan il-ktieb għax Claire naqra antipatika mhux se turjulkom kollu. Ħalli ħalikom biex tiskopru daw il-pop-ups sbieħ intom issa li huwa sajf u li għandkom ħafna ħin liberu. L-ieħor huwa Barnuża Ħamra. Anki Barnuża Ħamra u l-lupu immu kemm għandu snin ukoll dan il-lupu. Anke Barnuża Ħamra dan qiegħed bl-istampi li jaqbżu. U naqralkom hekk il-ftuħ ta' Barnuża Ħamra wkoll. Darba waħda kien hemm tifla jisimha Barnuża Ħamra. Jum fost l-oħrajn, omma qaltilha, illum in-nanna talaq snina. Poġġejtlek ftit ikel u kejk fil-qoffa. Trix tmur tagħtihomla sbejħa tiegħi. Basta tibqa' fil-mogħdija u ma toqgħodx titlajja fil-foresta. Malli tasal għand in-nanna ħabbat 3 darbiet. Fit-tarf tal-foresta, Barnuża Ħamra iltaqat ma' animal kbir. Lupu kattif u makakk selmilha bil-ħlewwa u staqsiha fejn kienet sejra. U jien ukoll se nieqaf għax inkella jekk nurilkom kollu l-istorja tafuha diġà. U jekk nurilkom dan l-ktieb ukoll ma jibqax għaliex tiskopru mela fidejkom Barnuża Ħamra it-tlet ZS il-kodba ġodda pop-up. Taħrif popolari u tant għal-qalbkom u ġvera li anka kull darba jiena dejjem hekk ngħid minn kelli daw il-ħrejjef nafhom u li li qrajthom u nerġa' naqrahom minn kont żgħira. Illum kbirt u qed nitraduċihom u qed nieħu gost xorta waħda. Jisom ħrejjef daw hekk li ma jiqdiemu qatt. Grazzi u il-kumplament tas-sajf it-tajjeb. Saħħiet!